Għallif taħt il-kartolina li batli jint, erġajt riċni minn dil-ħajja ta' rutina li fija ntfint. U mill-ewwel daħal f'qalbi il-miliet, ġabli miegħu xkora kbira tifkiriet. Il-presepju tal-bambin, it-tlet slaten mobbijin, u l-pasturi lejn il-grott tal-koll resqin. Il-ħajja issa saret kobba waħda ta' taħbiliet, ta' xewqat li qatt ma jseħħu kompromessi sa fl-imħabbiet. Illum nifhem milli l-feliċità mhix fil-kobor imma fis-sempliċità. Ninu ninu tal-miliet, ommi tagħmel il-qaqit, u fit-triq it-tfal qed jannu l-innijiet. Il-presepju tal-bambin, it-tlet slaten mobbijin, u l-pasturi lejn il-grott tal-koll resqin. Ħabib tiegħi jinsa nżomm dil-kartolina li batli jint, biex iddawwal din il-ħajja ta' rutina li fija ntfint. U jekk qatt inkun imdejjaq jew inkwiet, treġġa' f'qalbi l-paċi u lena tal-miliet. Ġasal kważi nofs il-lejl, Christmas father dal-waqt ġej, kulħadd jireġ għall-quddiem sa ta' bil-lejl. Ninu ninu tal-miliet, ommi tagħmel il-qaqit, u fit-triq it-tfal qed jannu l-innijiet. Il-presepju tal-bambin, it-tlet slaten mobbijin, u l-pasturi lejn il-grott tal-koll resqin.